L-ex deputat nazzjonalista u avukat ta' esperjenza Franco De Bono li propona diversi riformi fil-ġustizzja ikkritika lill-ex Prim Imħallef Silvio Camilleri li kien maħtur bi proċedura relikwa ta' sitwazzjoni post-koloniali. Franco De Bono li fost oħrajn kien ippropona bidla fil-mod kif jinħatru l-imħalfin, sistema li qed tintuża llum il-ġurnata, irrikorra għall-midja soċjali biex jispjega kif Silvio Camilleri u l-ex Prim Imħallef ieħor Joseph Said Policino jirrappreżentaw epoka li kienet żmien ta' dlama rule of law minħabba li l-imħalfin kienu jiġu handpicked mill-Gvern Nazzjonalista tal-ġurnata. Huma żewġ imħalfin illi inħatru għax ġew handpicked mill-Gvern tal-ġurnata. Addirittura Silvio Camilleri minn prosekutur pubbliku jakkuża n-nies sar qabeż l-imħalfin kollha ta' dak iż-żmien u sar Prim Imħallef. L-avukat De Bono fisser il-proċedura tal-ħatra tal-ġudikatura bħala waħda mill-aktar proċeduri importanti f'pajjiż demokratiku li jħaddan l-istat ta' dritt. U għalhekk qed ngħid li meta nara dan nies jiskruplaw bis-sitwazzjoni ta' rule of law, jiena nistaġeb mhux ftit għax dawn jissimbolizzaw sitwazzjoni ta' żmien id-dlam fir-rule of law, għalmenu f'dawn is-settur. U ejja ngħidu kif inhi, il-mod kif jinħatar imħallef, il-mod kif jinħatar maġistrat. Hija waħda mill-iktar proċeduri importanti f'kull stat ta' dritt, f'kull stat li josserva rule of law f'kull stat demokratiku. U jiżvolġi l-argument tiegħu billi jissuġġerixxi u jistieden lill-midja biex jistaqsu lil żewġ prim imħalfin emeriti dwar x'jaħsbu fuq il-proċedura li kienu handpicked mill-politiċi biex jiservu fuq il-ġudikatura daqs kieku kienu persons of trust tal-Ministru, issa li joġobhom jitkellmu dwar is-saltna ta' dritt. U dawn it-temi nies li issa ħarġu l-qudiem biex jagħtu l-kummenti tagħhom, tajjeb jiġu mistoqsija, inti x'taħseb fuq il-mod, fuq ir-rule of law kif kienet bil-mod kif inti sirt imħallef. Silvio Camilleri, inti x'taħseb min jaf kieku llum xi protesti jkunu fit-toroq. Timmaġinaw li l-Avukat Ġenerali tinqabad minn fejn qiegħda u tiġi impoġġija bħala Prim Imħallef mingħajr ebda esperjenza ta' mħallef. L-avukat ta' esperjenza jgħid li l-proċedura fi żmien meta kien fil-Parlament ma kienx ibbażata fuq il-meritokrazija u rispettivament mill-kompetenza tal-individwu jekk avukat ma jkunx ħabib tal-Ministru għall-ġurnata ma seta' qatt isib postu fil-ġudikatura. Kien għalhekk li hu propona bidla fil-metodu tal-ħatra tal-ġudikanti biex bekk wara li dik il-proposta ġiet implementata minn Gvern Laburista, illum is-sistema nbidlet kompletament b'sejħiet pubbliċi u bi proċess ta' għażla li fih il-politiku m'għandu ebda rwol. Il-kummenti ta' Dr. De Bono kienu qed isiru fil-kontest ta' riforma oħra ċentrali fis-settur tal-ġustizzja, dik marbuta mal-inkjesti maġisterjali. Din ir-riforma li tħares lejn diversi aspetti fil-proċess tal-inkjesti maġisterjali fosthom billi tintroduċi salvagwardji li ħarsu drittijiet ta' ċittadini, aktar kontabilità kemm fil-ħatra kif ukoll fil-finanzjament tal-esperti, informazzjoni lil vittmi u raba tagħhom u termini li jsaħħu l-effiċenza u l-effettività tal-proċedura.